Aleksandra Aġus ta' 51 sena weħed probation għal sentej wara nstabet ħater li f'Ottubru tal-2017 ikkaġunat ġrieħi gravi lil mara oħra f'ħabta ġewwa l-Imġarr. Il-mara li taħdem bħala infermiera kienet akkużata li b'nuqqas ta' ħarsien tar-regolamenti tat traffiku darbet gravi lil Marija Stella Ellul. Għal xi żmien, iż-żewġ nisa jiġifieri kemm ix-xufiera u anke dik li ddarbet kienu fil-periklu li jitilfu ħajjithom. Paula Zoppardi ġie mmultat 1,000 euro wara nsab ħati l xi Ermus f'wiċċ Giovanni Spiteri fl-inħawi tal-Fidin fil-limiti tar-Rabat. Huwa nsab ħati wkoll li f'Marzu tas-sena l-oħra ikkaġuna ġrieħi ħfief u li kellu mus mingħajr liċenzja. Il-vittma xehed li hu kien ipparkjat meta fħin minnhom feċ imputat li raħ ġej bil-miexi li l-karozza tiegħu b'mus f'idejh. Derin Gallia ġie kkundannat sentejn ħabs sospiżi għal 3 snin wara li nstab ħati li tan-nar kamra falqa ġewwa ħattart wara argument li kellu ma' Filip Kutajjar li kien juża din il-kamra għall-insib. U għajwettaq dan ir-rejat ir-raġel ta' 38 sena minn Birkirkara sofra xi ħruq u kellu jingħata l-kura fl-isptar Mater Dei. Kutajjar qal lill-pulizija li huwa kellu suspett fi 3 persuni fosthom fl-akkużat kemm għax kellhom xi jgħidu ma' xulxin u kemm għax sema li dakinhar stess l-akkużat kien iddaħħal l-isptar minħabba ħruq. Wara li l-pulizija kelmet lill-akkużat huwa ammetta li kellu kwistjoni ma' Kutajjar.